Malta qed tkompli tibni fuq ir-reputazzjoni tagħha bħala s-suq ewlieni fl-industrija tal-esports. Hekk kif il-Ħadd waranofsinhar sar il-finali tat-turnew tal-Blast Premier Bounty fl-MFCC ta' Għali. Dan it-turnew jiġi wara l-kumpanija rinomata fl-industrija tal-esports Blast ikkollaborat mal-entità Maltija tal-GamingMalta f'Ġunju li għadda fejn iffirmat kuntratt għal 3 snin li ġejjin. Sussegwentament Blast waqfu studio u ċentru tal-operazzjonijiet mifruxa fuq 1000 metru kwadru f'ta' Għali. It-turnew li ilu għaddej għal numru ta' ġimgħat wassal biex żewġ timijiet jikkompetu għat-trofew u somma sostanzjali ta' flus. One News tkellem ma' Ivan Filletti, il-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta, fejn qalilna li waħda mill-ambizzjonijiet tal-entità hija li tpoġġi isem pajjiżna bħala id-dar tal-esports. Malta ħanibdew naraw u nospitaw mhux biex tournaments internazzjonali imma wkoll l-ekosistema ta' Malta, il-plejers tal-esports Maltin ukoll ħanejnuhom biex ikomplu jikbru fil-karriera tagħhom ukoll biex ikomplu jistgħu jesperjenzaw dawn it-tip ta' tournament. Min-naħa tiegħu James Willer, direttur tal-iżvilupp tal-marketing ta' Blast, wera l-apprezzament tiegħu lejn Malta li qed taħdem id fit mal-kumpanija sabiex tospita waħda mill-ikbar attivitajiet tal-esports. The Blast Premier Bounty is a fantastic moment within the Counter-Strike calendar. And we're delighted that it's our first event here in Malta as well. The event has an amazing $500,000 prize pool, so it's the biggest and best teams in the world, coming to an island with a rich history of gaming and esports to compete. Sadan it-tant il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi, Silvio Xkembri, żar l-istudios fejn sar dan it-turnew u ltaqa' mal-plejers li qed jikkompetu. Il-Ministru tenna wkoll li dan l-investiment huwa konformi mal-Viżjoni Malta 2050. Din il-ġimgħa naraw illum fil-fatt il-finali ta' avveniment importanti, avveniment li informat li dan rawh madwar 100 miljun persuna. U allura sa timmaġina il-promozzjoni li pajjiżna qed jieħu apparti l-attività ekonomika, finiċċa ekonomika ġdida li trendi valur għoli, però huwa settur li aħna qed nippromovu qed inkunu proattivi ħafna u innovattivi bil-viżjoni li għandna dal-pajjiż.